L-ewwel għan huwa biex inżidu l-għarfien fost il-pubbliku dwar l-istatistika li hemm available u li qed tiġi produċuta u kif teffettwa n-nies fil-ħajja ta' kuljum tagħhom. It-tieni għan huwa biex inħajru iktar nies, iktar studenti biex jaqbdu din il-linja tal-istatistika fl-istudji tagħhom. U t-tielet għan huwa biex nipromuovu iktar il-kreattività fl-istatistika f'oqsma ġodda. Allura inti trid tieħu il-medja f'pajjiż partikolari biex tkun tista' toħroġ ir-riżultati li jkunu verament utli għas-soċjetà u għall-policy makers. Ġifieri wieħed ma jistax jara mill-punt di vista personali tiegħu imma jrid jara l-average ta' dik is-soċjetà. Żgur li l-surveys li nagħmlu aħna bħala NSO jsiru b'mod xjentifiku, l-kampjun jittieħed b'mod xjentifiku b'tali mod illi b'numru ta' osservazzjonijiet inti tkun tista' tasal konklużjonijiet dwar il-popolazzjoni. Din is-sena bħala parti wkoll mill-attivitajiet li aħna għandna fil-Sena Internazzjonali tal-Istatistika huwa li se naħdmu fuq ktieb ġabdejna naħdmu fuq glossary dwar termini statistiċi li se jkunu kemm bil-Malti kif ukoll bl-Ingliż biex ngħinu l dak li jkun fosthom anke ġurnalisti li jkunu jridu jsibu kelma bl-Ingliż jaqilbu għal-Malti tkun tista' tinstab f'dan il-glossary. Ċensiment wasal fl-istadji finali tiegħu, il-rapport preliminari kien ħareġ is-sena l-oħra. Naturalment minħabba żviluppi aħna l-ewwel irid jiġi ppreżentat fil-Parlament il-rapport finali u mbagħad nkun nistgħu nħabbru riżultati għall-pubbliku b'mod ġenerali. Aħna l-pjan tagħna huwa li sal-nofs din is-sena ir-rapport finali jkun għadda mill-Parlament u jkun ħareġ.